Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien kien qorob il-għid tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalemm. Fit-tempju sab min qiegħed ibih naċ u ħamiem u min kien bil-qiegħda jsarra fil-flus. Għamel sawt mill-ħabel u keċċihom il-kol mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom l-imwejjed. U lil-bejja tal-ħamiem qallilhom: warbu dawn minn hawn dar missieri tagħmlu s-suq. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub: il-ħeġġa għal darek kilitni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu: sinjal turina biex qiegħed tagħmel dan. Wieġeb Ġesu qalilhom: ħodtu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġgħu ntellu. Għalhekk il-Lut qalulu: dan it-tempju ħa 46 sena biex jinbena u int se tellu fi 3 ijiem. Iżda hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam l-imwiet id-dixxipli ftakru f'dak li kien qal u hemmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lila Kristu. Dal-Vanġelu eżistijaj ta' dan il-ħadd, il-Knisja qed ixxandru qed tipproklamah fl-Ewkaristija fil-kuntest illi qegħdin niċċelebraw id-dedikazzjoni tal-Knisja tal-Lateran. Il-Knisja tal-Lateran eżistija il-Knisja li hija il-Knejjes kollha. Hekk ħafna drabi aħna hekk naħsbu li su il-Vatikan li huwa il-Knejjes kollha, il-Knisja biex ngħidu hekk prinċipali. Fil-verità mhuwiex il-Vatikan imma l-Knisja tal-Lateran. Il-Knisja tal-Lateran li tinsab ġewwa Ruma hija waħda mill-4 bażiliċi prinċipali li hija il-Knejjes kollha. Għal snin twal hemmhekk kienet biex ngħidu hekk is-sede tal-Papa. Hija magħrufa għal diversi affarijiet mod partikolari għal ġrajja illi tmiss ma' San Franġisk t'Assisi illi tkun tajjeb li anka f'dan iż-żminijiet niftakru daqsxejn ftit dwarha anke għaliex quddiem il-Bażilika tal-Lateran min imur Ruma jara monument kbir majestuż ta' San Franġisk u l-ewwel aħwa illi marru miegħu għand il-Papa. Il-Papa Innoċenz III kellu din il-viżjoni, kellu din il-ħolma fejn jara l-Knisja tal-Lateran allura simbolu tal-Knisja qed taqa' u raġel qed iżomma fuq spaltu. Dan ir-raġel kien San Franġisk. U naħseb eżisti din l-introduzzjoni tista' ddaħħalna anke fi spirtu sabiħ biex nimmu ftit il-kelma tal-lum. Ġesu ewwel ħaġa qiegħed jidħol f'dan it-tempju ta' Ġerusalemm fi żmien il-festa tal-Għid tal-Lut, meta l-Lut qed jiċċelebraw il-ħruġ tagħhom mill-Eġittu. U allura din kienet festa li kienet iġib ħafna u ħafna u ħafna nies f'dan it-tempju, għalhekk kien miżawd bin-nies. U n-nies kien imorru t-tempju biex jitolbu u biex joffru s-sagrifiċċju. U allura li kienet jiġri l-awtoritajiet tal-Lut kienu taw permess biex ġo t-tempju parti minnhom jgħidula l-korti tal-ġentili, għax it-tempju kellu 3 taqsimiet prinċipali. F'din it-taqsima kienu qegħdin ibijaw l-annimali li jmorru għas-sagrifiċċju, għax ovvjament in-nies li jiġu minn vjaġġi twal ma setawx ikollhom l-annimali adegwati għas-sagrifiċċji kif kienu jsir dak iż-żmien, u kellhom bżonn min isarraf il-flus għal pellegrini ħalli jkunu jistgħu bekk jixtru anke l-annimali għas-sagrifiċċju. Ma dil-folla kbira ta' nies eżistijej, dan il-post fejn suppost in-nies kienu qegħdin iqimu lill-Alla, l-awtoritajiet jagħtu l-permess biex isir post ta' kummerċ anke kien kummerċ reliġjuż. U f'dal kuntest li Ġesu jidħol u jnaddaf it-tempju minn dan kollu. Biex ngħidu hekk din hija wkoll dak illi kienet il-missjoni li l-mulej innifsu kompla permezz ta' San Franġisk t'Assisi anke fil-Knisja fi żminijiet. Il-bżonn li l-Knisja titnaddaf minn ġewwa minn dak kollu li mhuwiex il-qima tagħha lejn Alla. It-tempju hawnhekk huwa l-post fejn aħna nqimu u naduraw il-mulej, il-Alla tagħna. Imma minflok għamiltuh suq għalilhom Ġesu. U hawnhekk għandna l-ewwel riflessjoni tagħna eżistijej.
Jekk San Franġisk fi żminijiet u anke meta l-Papa ra l-ġbija tal-Knisja tal-Lateran taqgħu San Franġisk qed iżomma, Ġesu jgħid il San Franġisk mur sew il-Knisja tiegħi kif tara qed tiġġarraf. Anka Ġesu biex ngħidu hekk jidħol f'dan it-tempju jarah qed jiġġarraf. Min xiex kien qed jiġġarraf imma? Min nuqqas ta' qima vera lill-Alla. U hawnhekk eżisti jirdu nagħmlu l-ewwel riflessjoni anke l-ħajja tagħna ta' kuljum dal-Vanġelu dan il-ħadd lilna sejjer jisfidana. Il-mulej xi jrid jagħmel fina permezz ta' din il-kelma. Il-mulej jrid issa jsaffi lilna il-Knisja tal-lum u aħna bħala t-tempju vera tal-Ispirtu, aħna bħala t-tempju tal-Alla. Il-mulej jrid jidħol fina u jsaffina min nuqqas ta' qima, min nuqqas ta' adorazzjoni. In-nuqqas ta' qima u nuqqas ta' adorazzjoni mhijiex sempliċiment eżisti il-kult, il-liturġija tagħna. Jiġifieri in-nuqqas ta' qudies, in-nuqqas tat-talb tal-liturġija tas-sigħat, in-nuqqas ta' talb fil-ħajja tagħna. Hija dan imma hija xi ħaġa iktar profonda wkoll, hija l-orjentament ta' qalbna. Xi qalbna fejn qiegħda fil-verità. Jekk aħna qalbna hijiex mogħtija verament il-Alla biex aħna verament nkunu il-poplu tiegħu li jfaħru li jadrah, jekk aħna ngħixux għalih, jew jekk aħna ngħixux għalina nfusna. San Pawl jagħmilha ċara fl-ittri tiegħu eżistijej illi l-mamudija iġġib din il-bidla ġewwa fina. Min nies li ngħixu għalina nfusna għal nies illi ngħixu għal Kristu. Hawnhekk qiegħda l-għażla tal-qalb tagħna, hawnhekk qiegħda l-qima l-adorazzjoni vera tagħna. Jekk aħna aħniex inqimu lilna nfusna l-idolatrija, jekk aħna aħniex inqimu x-xogħol ta' idejna dak li nagħmlu aħna, jew aħna tassew aħniex qed inqimu lill-mulej. Jekk qalbna u l-Knisja u mhix il-post fejn inħallu l-Ispirtu jaħdem u aħna nimxu miegħu, jew jekk qalba u l-Knisja u mhix il-post fejn nagħmlu l-proġetti tagħna, il-bejħ tagħna, il-programmi tagħna u niqdew bihom biex nagħmluhom f'kuntest tal-Knisja ta' parsi dawn qed nagħmluhom għall-Alla imma jkunu biss biex nippromovu lil nfusna. L-ewwel ħaġa rridu nieħdu s-sistemi tal-Evanġelu tal-lum, irridu nħallu l-mulej inaddafna. Inħallu l-mulej jippurifikana. Jibgħat il-barra minn ġewwa fina b'mod personali u minn ġewwa l-ħajja tal-Knisja dak kollu li mhux jetem biex iwassal lilna u lin-nies fil-verità lejn Ġesu. It-tieni ħaġa eżistijej li rridu nieħdu eżistijej minn dan il-Vanġelu huwa illi Ġesu meta jgħid illi jgħidilhom ħottu dan it-tempju u jiena nerġa' nibnieh. In-nies ħasbu li kien qed jgħid tat-tempju fiżiku u nafu li dan kien it-tieni tempju li kien mibni f'Ġerusalemm. L-ewwel tempju kien imkisser mal-eżilju tal-Babilonja, imbagħad it-tieni tempju jerġa' jinbena minn Salamun. Imma Ġesu eżistijej kien qed jitkellem mit-tempju ta' ġismu jgħidilna l-Vanġelu. Hekk ħottuh il-mewt tiegħu u wara jiena nerġa' nibnieh ir-reżurrezzjoni tiegħu. Imma x'kien qed jgħid anke l-mulej b'dan eżistijej? Kien qed ikellimna sempliċiment dwar il-passjoni, il-mewt il-qawwin tiegħu, il-glorifikazzjoni tiegħu. Iva, imma tkellimna fuq xi ħaġa oħra importanti wkoll. It-tempju għaliex kienu jmorru, tempju kien l-ispazju fiżiku fej fih il-poplu seta' jiltaqa' mal-Alla u Alla jiltaqa' mal-poplu. Issa Ġesu qed jgħidilna li t-tempju vera huwa hu. Allura noqgħdu attenti eżistijej. Aħna t-tempju vera mhux il-bini tal-Knisja. Il-post fejn aħna niltaqgħu ma' Alla hija l-persuna ta' Ġesu Kristu. Fih aħna niltaqgħu mal-Missier. It-tempju fiżiku tal-lum, il-bini tal-Knisja, ma nistgħux inxebbħuh mal-bini tat-tempju ta' żmien Ġesu, għaliex Ġesu issa sar it-tempju, f'Ġesu aħna nintaqgħu mal-Missier. Il-Knisja hija l-post fejn tinġabar il-komunità, il-post fiżiku. Imma mhuwiex aktar hemmhekk biss li aħna nintaqgħu mal-Missier tagħna tas-sema mal-Alla tagħna. Il-fatt li aħna permezz tal-mamudija aħna ħaġa waħda ma' Ġesu, aħna issa f'Ġesu kullimkien, mhux biss fit-tempju, fi Kristu. Aħna ħajjitna kollha kemm hija fi Kristu. Fi Kristu aħna issa nistgħu niltaqgħu ma' Alla kullimkien.
eżistijaj, din hija relazzjoni intima u sabiħa l-Ġesu aktar tard fil-Vanġel ta' San Ġwan, l-istess Vanġelu qrajna l-Vanġelu minnu llum, jidinna jienu triq, jienu l-verità, jienu l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. U allura eżistija u hekk aħna llum hija mument biex anke naffermaw l-identità vera ta' Ġesu. Ġesu li l-uniku triq għand il-Missier. U biss triq, u biss il-verità, u biss il-ħajja. Barra minnu hemm il-mewt, fih hemm il-ħajja. Illum hija opportunità biex anke aħna nerġgħu nġeddu l-magħmudija tagħna, biex aħna niskopru li Ġesu huwa l-pedament tal-Knisja, illi l-Knisja hija l-post fejn fi Kristu aħna niltaqgħu mal-Missier. Jara dawn iż-żewġ sibijiet eżistijaj il-bżonn tal-purifikazzjoni fil-Knisja fina u illi Ġesu huwa triq vera ikunu żewġ affarijiet li jispirawna fil-mixja tagħna fil-liturġija f'dan il-ħadd li ġej. Eżistijaj inħallu l-mulej isaffina mill-ġdid bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu iġeddet fina l-magħmudija u naċċettaw mill-ġdid il-Ġesu bħala l-unika triq, l-unika verità, l-unika ħajja tagħna fil-ħajja tagħna fit-triq għal il-Missier. Jekk nagħmlu dan il-mulej jitna slim.